15-il sena minn meta l-poplu Malti Wawċi vota f'referendum biex pajjiżna jissieħeb fl-Unjoni Ewropea, Joseph Muscat imexxi l-propaganda kontra subija minħabba l-biża li pajjiżna u makku li jista' jittiekel mill-baleni. L-istess Muscat issa qed jgħid li l-Partit Laburista qatt ma beżza lin-nies bil-bidliet. Waqt attività politika fil-każin Laburista f'Ħaddingli, il-Prim Ministru mexxej Laburista bbaża d-diskors tiegħu fuq li m'għandniex ninkwetaw li pajjiżna qed jiffaċċja sfidi ta' bidliet. Kien hawn fejn iddikjara li l-partit li jmexxiju qatt ma beżza lin-nies mill-bidliet bżonjużi. Dan minkejja li bħala konsulent ewlieni tal-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Alfred Sant, Muscat kien minn ta' quddiem bil-parir li Malta m'għandix tissieħeb fl-Unjoni Ewropea u li kieku seħdan pajjiżna ma kienx igawdi minn eluf ta' miljuni ta' euro f'finanzi li qed jintużaw għal ġid tal-poplu kollu. Fl-attività politika, il-Prim Ministru nnota żieda fl-emissjonijiet fl-arja meta fi-statistika tal-Eurostat kien stabbilit li Malta kienet l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellu żidiet fl-emissjonijiet. Dwar dan, Muscat qal li l-emissjonijiet żdiedu għax hawn ħafna karozzi fit-toroq. Madankollu ma għamel l-ebda referenza dwar kif il-gvern li jmexxiju se jipprova jikkontrolla din is-sitwazzjoni. Fil-fatt, Muscat fl-ebda mument ma prova jispjega kif il-gvern Laburista se jipprova jtejjeb is-servizz tat trasport pubbliku ħalli janqas nies jużaw il-karozzi privati tagħhom. Dan meta ħafna għadhom igergru mis-servizz tat trasport pubbliku minkejja li l-gvern qed iħallas 30 miljun euro fis-sena f'sussidji li l-kumpanija li l-Ministru tat-Trasport ta' dak iż-żmien Joe Mizzi kien iltaqa' magħha fi Spanja qabel ma ngħatat it-tender. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-problema tal-kirijiet dejjem jolew u qal li dan ma kienx iseħħ fi żmien gvernijiet nazzjonalisti għax il-pajjiż kien miexi bil-mod. Madankollu u naqas milli jsemmi l-proġetti li saru flimkien mal-pakketti finanzjarji li pajjiżna gawda u għadu jgawdi minnhom grazzi għal diversi gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant qabel Muscat fl-attività politika tkellem ukoll id-deputat Laburista u konsulent tal-Prim Ministru f'Kastilja Glenn Bedingfield li b'ton ta' konfrontazzjoni għadda kummenti politiċi kontra l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt u semma l-diversi drabi is-snin 80 meta pajjiżna kien għaddej minn kriżi politika li saħansitra waslet biex diversi persuni sfaw feruti u persuna inqatlet politikament f'każin tal-Partit Nazzjonalista.